تكلمنا دوار الميليتا سي في، رأينا ليما هيلي التابريزنتاسيوني ويهد عندو يوزا وانك اللي ما زبالي عندهم يجوا فيتاتي في السي في. كل هما بونتي امبورتانتي. ايو نراو السا زوج فيلماتي تا انترفيستا. فلو الواحد نراو كيف ماندك شي بريزنتا روهك واللي زبالي اللي تعمل لابليكانتا. ورا نبريزنتاو الكومنتي تا المانيجر دوار البريزنتاسيوني تاحا وشتفاحا لورا ما طول الانترفيستا. Buongiorno. All right. Grazie, grazie tal-istadina li għamilnilek għal di l-interview. Mela ħanibda bl-ewwel domanda. Ma nafx kemm taf il-kumpanija tagħna, x'taf tgħidli fuq din il-kumpanija? Fuq il-kumpanija ma kellix ċans ta' ngħidlek il-verità nfittex fuq il-kumpanija. Ħajjarni il-flus ngħidlek il-verità. Mina biex forsi naqla xi ħaġa tal-flus. Rajt is-CV tiegħek u mis-CV tiegħek ma stajtx nara eżatt inti x'studjajt jekk ġibt ċertifikat u x'livell ġibt. Sa fej studjajt? Jiena skola sekondarja biss morta u waqaftu mbagħad. Daqshekk u level standard biss għandi jiena. U x'hu level għandek? Mela accounts, Ingliż, Maths, Malti, Environmental Studies, Religion. Franċiż, Taljan, Computer u Spanjol. Allura, għaliex ma niżiltom li xkolla fil-CV? Biex neħles, għax irrid insib xogħol. Biex neħles, battu ktibt li kont immur skola u daqshekk. Issa, ħansaqsik xi ħaġa fuq esperjenza ta' xogħol. Inti bħala impik qabel hawnhekk, ħdimt xi postijiet oħra? Iwa, ta' kon naħdem imma ngħidlek hemm ma s-supportejtx. Għax wis kien arroganti miegħi wis u kien antipatku, ma ngħidlek x'kemm, imma mal-impjegati l-oħra kont inġaġaħa. Jħobbuni kienu jirrispettawni, inkonna f'nagħmel ix-xogħol, kellu x'ingerger, imma kien wis arroganti. Fil-ħin liberu tiegħek, x'inhu mad-delizzji tiegħek xi tħobb tagħmel hekk involuta fejn jidħlu xi forsi xi volontarjat fejn għandek xi esperjenza ta' leadership, xi esperjenza fejn tajt xi sem fil-komunità xi ħaġa hekk? Tista' tgħidilna xi ħaġa? Ħobb nagħmel. Nitgħażel ta' nitla xi darba paċe vilem. X'kienet il-mistoqsija l-oħra? Tjoġbu. Hello, wow, le, San Ciampilla kaxa da interview, ta, San Ciampilla kien, ciao. Skużani, ma ta' li t-mobaj. Qabel nalqu di l-interview, hemm xi domanda li tixtieq issaqsi? Hemm nixtieq inkun naf, x'paga ħan iġi offrutu jekk nintgħażel għal dan ix-xogħol? Mela, il-paga aħna normalment niddiskutuha meta nkunu għamilna short listing u jekk ikun hemm is-second interview. Normalment ma niddiskutux il-paga fil-dinja interview fejn niddiskutu daqsxejn il-job persa u nsiru nafuk ftit iżjed. Kif jgħidu lajn l-ewwel ma tiekol. U tara kien jidher ċar illi anki il-mod li l-biss ta' din il-persuna ma kienx l-iżjed il-biss adattat għall-interview. Ħafna drabi li l-biss jipproġetta dik l-image illi tixtieq tagħti jew li ma tixtieqx tagħti. Ġifieri għalhekk l-biss jgħid ħafna. Xi ħaġa oħra li tinnota waqt l-interview hija l-body language. Meta tara persuna li m'għażhomx eye contact meta ma min qed jintervista, li mhijiex iffukata, qed tilab b'xara, affarijiet distrazzjonijiet oħra li mobile tilab iċempel il-mobile finter, that is a no-go. Assolutament illi tidħol f'interview bil-mobile mhix hawn. Xi ħaġa oħra illi tinnota wkoll illi din is-CV tagħha, din is-CV ippreżentatu mal-applikazzjoni tagħha li ħafna drabi normalment laqqas tasal bih għal li tiġi majta għall-intervista. Hija importanti ħafna li dak li jkun jirreħersja għal din il-moment peress illi f'dan il-moment huwa it-test li xi ħadd li qatt ma ntaqa' miegħu ħa jagħmel ġudizzju forsi 50 minuti illi
Iċ-ċansis jekk dan ma jkunx altru li konvint illi l-għażla hija tajba mhux ser jieħu riskju. Fil-filmat rajna li minkejja li din it-tfajla rridet impjieg, ma tantx ippreżentat ruha tajjeb quddiem l-intervistatur. L-iżbalji li għamlet u li dwarhom tkellem ukoll il-manager kienu kbar u saħansitra swew l-impjieg. Issa se nosservaw li l-istess fajla f'sitwazzjoni oħra, imħejja kif jixraq biex tirnexxi fl-intervista. Nisimgħu wkoll il-kummenti tal-manager. Bonġu. Nirringrazzjak tal-aċċettajt l-istedina tagħna għal din l-interview. Mela. Nibda billi nsaqsik xi ħaġa fuq il-kumpanija tagħna. X'taf tgħidilna fuq din il-kumpanija? Għamilt riċerka fuq l-internet, qallibt ukoll fl-annual reports tidher li hija kumpanija soda, tidher timpjegaw ukoll ħafna nies u ġieli smajt fuqhom fuq l-aħbarijiet. Rajt is-CV tiegħek u jidher li mis-CV li battilna jidher li għandek ċertifikati u esperjenza ftit esperjenza ta' xogħol mhux ħażin. Għajdilna xi ħaġa iżjed fuq fil-qosor, xi ħaġa fuq l-istudju, jekk komplejt xi ħaġa, u mbagħad fuq l-esperjenzi tiegħek ta' xogħol. Wasal sa livell universitarju, imma fejkon naħdem jiena ma kellix opportunità ta' studju, allura kelli bil-fors nitla' u jiena nixtieq li nkompli nistudja. Allura qed napplika għal dan ix-xogħol forsi inkompli nistudja wkoll fuq part-time level. Tajjeb, aħna fil-fatt bħala kumpanija dejjem inħajru lin-nies illi mhux jifqu fejn fej waslu, imma ifittxu opportunitajiet biex ikomplu jimpruvjaw lilhom innifsihom bis-studju. Jiġifieri qed tgħidli għajli xi ħaġa x'qiegħda tagħmel u x'qed taspira li tilħaq. Qed nagħmel diploma management u nixtieq forsi xi darba nilħaq fuq dan il-qasam. Meta rajt il-vacancy tagħna, x'ħajrek li iżjed illi tapplika għal dan il-job partikolari? Tinteressani ħafna l-kumpanija tidru li tesportaw li ħafna pajjiżi barra minn Malta, tidher kumpanija serja wkoll u naħseb li tippermettili wkoll inkompli nistudja. Issa fejn iġu għal xi ħaġa fil-ħin liberu tiegħek? X'inhu huma d-delizzji tiegħek u hemm xi għaqdiet, xi volontarjat li tagħmel fej forsi jurejt xi leadership jew xi team building skills? Nattendi l-għaqda tal-Youth Center tar-raħal tiegħi, norganizza bħala ħafna ħarġiet kulturali, nipparteċipa ħafna wkoll fil-volontarjat. F'dan il-ħin liberu tiegħek qed tgħidli fl-għaqda u li tmexxi daw iż-żgħażagħ. Kif jarawk daw iż-żgħażagħ? Jarawk bħala leader u tihom ċerta fiduċja. Hekk naħseb jiena kull darba li jkollhom xi problema dejjem isibuni bħala spalla lihom. Mela, niġu biex nagħlqu din l-intervju u qabel nagħlqu xtieq insaqsi, tixtieq issaqsi xi domanda forsi nista' ngħidlek? X'opportunitajiet niġi offruta jekk jiena niġi nintgħażel għal dan ix-xogħol? Illi għandi nifhem illi qed tħares li opportunitajiet ta' fej tista' tavanza. Aħna bħala kumpanija fil-fatt nippruvaw ninkoraġġixxu li l-impjegati tagħna javanzaw mal-kumpanija stess. Imma billi jagħmluh billi jsibu il-mod kif jimpruvjaw lilhom innifishom billi jew jagħmlu xi kors, ikomplu xi studju, jew jagħmlu xi ħaġa fil-ħin liberu tagħhom biex ikomplu jimpruvjaw. Mela, nalqu din l-intervju, nirringrazzjak ħafna ta' din l-intervju. Thank you u tisma' minn għandna fi żmien qasir. Grazzi ħafna u nisper nisma' minn għandkom il-futur qari. Tinnota l-ewwel ħaġa illi ta' ġiet għat-tieni intervju, il-persuna ġiet preżentat ruha b'mod il-biss iżjed adattat fejn huwa smart mingħajr ma huwa xogħol iżejjed. Imma adattata għal-sitwazzjoni formali. Fejn urrit ukoll illi il-persuna kienet ippreparata għal din l-intervju, jiġifieri il-body language tagħha kien juri li mhijiex għalkemm ikun hemm dak id-daqsxejn eċċitament li ħajkun hemm f'intervju u din hija xi ħaġa normali. So, imma kellha ċerta konfidenza illi dak li qed tiġi mistoqsija se tat tirrispondih faċilment. Is-CV li preżentat dil-persuna kien CV dettaljat
fej ta' l-esperienzi tagħha ta' xogħol, ta' dettalji tal-istudju tagħha, x-ċertifikati ġabet u qalet ukoll semmit delizzji tagħha xi tħobb tagħmel fil-ħin liberu fejn uriet illi għandha ċerti skills li fil-fatt jistgħu jiġu użati f'dan il-ġob. Fid-dinja tax-xogħol jista' jkollok ukoll diżappunti. Anzi, aktarx li iktar ikollok minn dawn milli okkażjonijiet ta' ferħ. Iżda wieħed irid ikun pożittiv u jiflix ikun għamel ħażin fl-intervista biex dawn l-iżbali ma jiġux ripetuti. Fl-aħħar nett naraw ftit xi punti li fuqhom aħna żgħażagħ għandna naħdmu. Niftakru ftit x'kapaċi nagħmlu. Naħsbu ftit dwar il-ħiliet tagħna fuq ix-xogħol. X'nafu nagħmlu tajjeb, kif inġibu rwieħna ma' sħabna. U kif inħadmu flusna? Żgur li baqalna bosta affarijiet li rridu ntejbu. Tajjeb li ma ninsew qatt dawn il-punti. F'din il-lista irridu niftakru. X'ħiliet għandna? X'ħiliet tax-xogħol għandna? Xi kwalitajiet personali għandna? Jekk kien żagħżugħ jew żagħżugħa li se jrid tapplikaw għall-impjieg, niżlu kull ma tiftakru f'din il-lista u għadduhom qabel tmorru għall-intervista għax-xogħol. Fil-programm tal-lum rajna fid-dettall kif żagħżugħ għandu ħejju ruħu tajjeb meta japplika għax-xogħol u fuq kollox kif jippreżenta ruħu jew ruħha għal xi intervista. Huma punti importanti ħafna li persuna li qed tfittex ix-xogħol għandha tieħu ħsieb jekk verament trid takkwista impjieg. Sa ma nerġgħu niltuqgħu bħalhom ġimgħa jiena Katja insemmilkom. Dan il-proġett huwa parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea, Fond Soċjali Ewropew, ninvestu fil-futur tiegħek.